Il-Palazz tal-Verdala mimli b'arkitettura mill-lifjen u ġonna kurati Bozza, nhar is-Sibt ser jilqa' lil min iżuru b'arranġamenti sbieħ tal-Fjuri, mużika klassika, eleganza u storja. Dawn huma l-elementi maġuna flimkien li jikkontribwixxu għal wieħed mill-avvenimenti l-aktar mistennija fil-kalendarju tas-sajf, il-ballu tal-qamar ta' Wissu. Hija tradizzjoni antika li oriġinat fi żmien l-Ingliżi, meta l-Gvernatur kien jorganizza ballu biex il-fondi jingħataw lill-Assoċjazzjoni tal-Playing Fields. Meta Sir Anthony Mamo l-aħħar Gvernatur u l-ewwel President tar-Repubblika ta' Malta beda jservi lir-Repubblika, Lady Mamo komplet din it-tradizzjoni billi bdiet torganizza l-ballu f'Awwissu, bil-fondi kollha jmorru għal Community Chest Fund. Il-Markezin Daniel De Petri de Staferrata, iċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu għal dawn l-aħħar 30 sena, spjega li dan il-ballu jsir kull sena, irrispettivament minn min ikun il-President jew miċ-ċirkustanzi, tant li l-ballu sar ukoll fil-pandemija tal-Covid. Hawnhekk qegħdin propju fil-Verdara, naħseb il-telespettaturi tagħkom jistgħu jaraw żbuħija ta' dan il-kastell li huwa imprezzabbli. Il-President ta' Malta notar Miriam Spiteri de Bono enfasizzat l-importanza tal-avveniment mhux biss għax iservi bħala okkażjoni mill-isbaħ, iżda wkoll għall-operat tal-Malta Community Chest Fund li jipprovdi għajnuna kruċjali għal dawk li kollhom bżonn trattamenti u kura għal kanċer li f'xi waqtiet jisboq 80,000 euro għal kull trattament. Hawnhekk u fejn jidħol il-mart tissorprendi ruħek li anke min il-bieraħ qabel ma laqtu l-mart ħaseb li għandu fondi u mezzi privati. Alistair Fenech, id-disinjatur tal-Fjuri għal din is-sena, ħadem fuq kunċett bbażat fuq il-freskezza u żbuħija estetika tal-Fjuri li se jżejnu l-palazz u l-ġonna. Bbażajt ħafna fuq l-orchids, l-orchidej, kemm minħabba l-aspett l-istaġun tas-sajf, kif ukoll il-kuluri, kif ukoll it-tip ta' fjura. Il-membri tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta ser jallegraw il-ġemgħa bil-mużika.